leju ir-rajti għaj, għandi lilu ma jonqosnix. U l-blata fuq u mibni, jiġri xieġri ma jċaqlaqnix. Mela tkolla dura edni, maġem plilma kal-mistri, nolli nolli l-ismu, fitri għadu nimxijin. Fismek xejn hu possibli, Yeshua miegħek jien Rebbi. Fismek xejn hu possibli, Yeshua miegħek jien Rebbi. Meta waħdi fidla nimxi, ma nibżax għax naf li tqiegħed hemm. Il-ħatar u l-aslu ġtiegħek imexxuni tiegħi jintilwens. Mejda tħejji quddiem l-għadu, rasi tidlik li biżejt, il-kalċi tiegħek fawalli, jienu ħajti nimxi ħdejt. Fismek xejn hu possibbli, Yeshua miegħek jien Rebbi. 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 Fismek xejn hu possibbli, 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 fismek xejn hu impossibbli.